Meta kien l-ewwel kelliem tal-Gvern li tkellem dwar mozzjoni ta' sfiduċja li titlob għar-riżenja tiegħu, il-Ministru Konrad Mizzi fisser kif bid-deċiżjoni tal-Prim Ministru refa' r-responsabbiltà politika, għalkemm fl-istess ħin talab apoloġija pubblika mingħajr ebda kundizzjoni. Għal darb'oħra l-Ministru reġa' sostna li dak li jagħmel m'għamlux b'intenzjoni ħażina u aġixxa fl-aħjar interess tal-familja tiegħu. Minkejja dan irrikonoxxa li dak li jagħmel seta' tefa' dawl fuqu l-familja tiegħu u għalhekk aċċetta d-deċiżjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Jiena għandi responsabilità politika. Din ir-responsabilità politika, Sur President, nerfaħħa, inrossa, nemmina u qed inġorra bit-deċiżjonijiet tal-Prim Ministru. Apparti, jien min jeddi wkoll b'responsabilità irriżenjajt mill-kariga ta' deputat mexxej tal-Partit Laburista. Kariga li ożejt. Il-Ministru Mizzi ħal okkażjoni wkoll biex fil-Parlament jitkellem dwar is-suċċessi miksuba fl-oqsma li mexxew tul l-aħħar 3 snin, prova ċara ta' kemm il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni mhix floka. Fost oħrajn irrefera l-aħħar tbassir tar-rebbija tal-Unjoni Ewropea. Li kellna l-akbar tnaqqis ta' emissjonijiet fl-Unjoni Ewropea ġewwa pajjiżna ta' kważi 27% grazzi għall-luq tal-Marsa Power Station wara 25 sena ta' wediet. U kellna wkoll konferma li l-ekonomija sejra tajba u l-settur tal-enerġija ta' kontribut qawwi ħafna f'dan ir-rigward. Il-poplu Malti wawċi, għalkemm il-kollega tiegħi l-Onorevoli Portelli kritikatna, nistgħu nsaqsuh. Raħsu l-kontijiet ta' dawlu li ma kif wednihom u r-realtà huwa li l-kontijiet ta' dawlu li ma raħsu bi 80 miljun. Waħda mill-ikbar kumpaniji fejn inħasset il-bidla hija wkoll dik tal-Enemalta minn kumpanija li kienet tagħmel it-telf għal waħda li tagħmel il-qlieħ. L-Enemalta gawdiet ukoll minn żewġ upgrades mill-credit rating agencies. Il-credit rating agency Standards & Poor upgradeat l-Enemalta darbtej u il-credit rating tal-pajjiż ukoll tieb grazzi għat-tisħiħ ġewwa tal-Enemalta. Dan mhuwiex paroli, dan huwa fir-realtà fatti. Fil-Parlament Mizzi elenka wkoll is-suċċessi fil-qasam tas-saħħa u senna kif huwa impenjat li jibqa' jaħdem għal ġid ta' pajjiżna biex tkompli titjieb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin.